Il-fiduċja fil-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela komplet tissaħħaħ. Dan jirriżulta minn stariċ tal-opinjoni pubblika magħmul għat-torċa mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara. Id-distak bejn Robert Abela u Bernard Grech issa jlaħħaq 22%. Dan kif fost dawk li wieġbu lis-sarriċ 43.4% iddikjaraw li għandhom fiduċja fil-Prim Ministru u 21.3% iddikjaraw fiduċja f'Bernard Grech. Dan is-sarriċ li sar fit-tieni sena tal-leġislatura tal-Gvern u f'mument ta' taqlib internazzjonali jagħti vantaġġ b'saħħtu wkoll lill-Partit Laburista. Jingħad li kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jikseb l-appoġġ ta' 52.4% tal-elettorat u l-Partit Nazzjonalista 42.6% tal-elettorat. Dan ifisser differenza ta' kważi 10% bejn il-partiti politiċi favur il-Partit Laburista li skont dak irrapportat mit-torċa bl-ammont ta' nies li bħalissa jgħidu li joħorġu jivvutaw ifisser distak ta' madwar 25,000 vot.